Bħalissa hemm 12 koppja li qed jibbenefikaw minn tibdil fil-liġi li jippermetti li fil-proċess tal-IVF ikunu jistgħu jiġu friżati numru ta' embrijuni magħruf bħala kriopreservazzjoni. F'risposta għal mistoqsija parlamentari, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn wieġeb li koppja waħda ikkriopreservaw l-embrijuni f'Settembru li għadda, 10 koppji f'Ottubru u koppja oħra fi Frar ta' din is-sena. Il-Ministru Chris Fearn innota wkoll li mill-2013 l-hawn twildu 309 titrabi permezz tal-IVF. Dan b'kuntrast għal qabel l-2013 meta ma kien hemm ebda tarbija li twildet permezz tal-IVF fl-isptarijiet Maltin għax minkejja li kienet għaddiet il-liġi, Gvern Nazzjonalista ma kienx investa u ma kienx beda l-proċess fl-isptarijiet lokali. Intant il-proċess tal-ifriżar tal-embrijuni sar possibbli permezz ta' emendi mresqa fil-Parlament f'April tas-sena li għaddiet li kienu approvati f'Ġunju u daħlu fis-seħħ minn Ottubru. Fid-diskussjoni dwar dawn l-emendi kien imfakkar kif l-ifriżar tal-embrijuni diġà kien possibbli fil-liġi Maltija għalkemm f'ċirkostanzi partikolari biss. B'hekk dan is-servizz ġie estiż għal koppji kollha li jkunu jeħtieġuh. Bl-emendi fil-liġi minn barra l-ifriżar tal-embrijuni daħlu wkoll emendi biex embrijuni li ma jintużawx jgħaddu għall-adozzjoni u li l-koppji issa jistgħu jiffertilizzaw 5 bajdiet flok 2. Emendi li ddaħlu biex tibqa' tingħata d-dinjità sħiħa lil kull embrijun, jiżdied iċ-ċans ta' tqala u titnaqqas id-batija għall-ommijiet prospettivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.